Mit-sena wara t-talim tal-Papa Benedittu 15 dwar il-missjoni, il-Papa Franġisku jħabbar li din is-sena minflok ġurnata waħda f'Ottubru, ix-xahar kollu se jkun iddedikat għall-missjoni. Dan iċ-xahar straordinarju għandu jħeġġiġna l-koll inġeddu l-impenn missjonarju tagħna. Net News tkellem ma' Robert Farrugia minn Missio Malta fejn fost l-oħrajn għalinna dwar dan il-jum importanti għall-missjoni kif ukoll din is-sena speċjali. F'Ottubru dejjem niċċelebraw din il-ġurnata, però din is-sena b'mod speċjali. Din is-sena il-Papa fl-2017 kien iddikjara li għandna nagħmlu xi ħaġa straordinarju. Dan biex nfakru il-100 sena minn meta il-Papa Benedittu 15 kien ħareġ ittra apostolika fejn kien hemm tħeġġiġ il-missjoni u din għadha relevanti sal-ġurnata tal-lum. F'Malta il-fera lokali tal-Organizzazzjoni Internazzjonali Missio inaqdet ma' pajjiżi oħra u ilha l-aħħar xarejn għaddejja b'kampanja bl-isem ta' #MyMission. Din il-kampanja tiffoka fuq l-importanza li niffukaw fuq il-missjoni tagħna personali fil-ħajja ta' kuljum. Fl-aħħar jiem anke l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija inaqat ma' din il-kampanja u esprima l-appoġġ tiegħu waqt żjara li għamel fl-Università ta' Malta.